Meta mistoqsi dwar id-deal skandalus tal-Electrogas din kienet it-tweġiba li ta' Joseph Muscat. Sina għalija business ta' naħlef, meta tkun fil-ħażin iġġor is-salib, dik hija parti mill-ħajja politika. Xi kont fil-ħażin bla kollu? Fl-aħħar mill-aħħar kelli nirreżenja, issa l-aħħar skont fit-tajjeb u kelli nirreżenja xorta. Dan sostnih numru ta' drabi waqt ix-xhieda tiegħu quddiem il-PAC jekk kif il-membri ta' dan il-Kumitat Parlamentari komplew bid-domandi tagħhom dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali illi kien ikkundanna dan id-deal tal-Power Station il-ġdida. Tul il-laqgħa tal-PAC Joseph Muscat baqa' joħroġ u għal Konrad Mizzi u Keith Schembri fil-waqt li min-naħa tal-Gvern ma naqsux l-interruzzjonijiet. Cross-debating, meta u xut mal-mejda ma jsirx tafuhom ir-regoli. Tafuhom. Għalhekk għamilt il-mistoqsija. Għalhekk għamilt il-mistoqsija. Il-guidelines huma ċari. Ma jkunx hemm cross-debating meta għandek xut mal-mejda. Issa jekk intom tiddu tagħmlu cross-debating, ngħidu li x-xut joħroġ, niskużawh u mbagħad inkomplu bil-cross-debating jekk tiddu ġibu dibattitu. Kollega. Tajjeb. Tafuhom il-guidelines ejja. Il-guidelines. Ħadd naqasam il-terba domandi. Quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Joseph Muscat qal li Konrad Mizzi kien l-aħjar persuna biex imexxi dan il-proġett tant delikat tal-Power Station. Iżda l-eks Prim Ministru fl-ebda ħin ma wieġeb meta sarulu mistoqsijiet dwar il-famużi Panama Papers u l-kumpaniji sigriti li nfetħu kemm minn Konrad Mizzi u anke minn Keith Schembri. Qatt staqsejthom lil-Dr. Konrad Mizzi u lis-Sur Keith Schembri meta ħarġu allegazzjonijiet bħal illi jridu jirċievu 2 miljuni fil-kontijiet tagħhom fis-sena, qatt staqsejthom dwar dan? Qed tmur totalment minn barra mir-remit tiegħek, Sur Chairman. Joseph Muscat baqa' ma weġibx anke meta saru domandi ripetuti. Kif qedlek mhux qed twieġeb id-domanda. Qed tilkoll wiċċ Id-domanda taf fuq x'kienet. U tweġibtek. Ma weġibtnix. Għal darba darbtejn, Joseph Muscat qal li għad-deċiżjonijiet kollha li huwa ħallas il-prezz politiku għaliex finalment irreżenja minn Prim Ministru fejn hawnhekk huwa qal li kieku kien fuq in-naħa tajba ma kienx jispiċċa jirreżenja. Interessant il-fatt li meta kien mistoqsi dwar Keith Schembri, Muscat qal b'mod ċar li skontu kellu bżonnu. Ħassejt li għandi bżonn inżomm. Waqt il-PAC Joseph Muscat stqarri li ma daħalx fil-fatt li l-kumpanija Gasol kienet ħarġet mill-konsorzju Electrogas. Huwa sosta li sar jaf dawn l-affarijiet wara li dawn saru pubbliċi u qal il-kwistjoni tal-Gasol qatt ma telet quddiem il-Kabinett. L-eks Prim Ministru insista wkoll li hu kemm dan fit-tmexxija qatt ma ħa ċenteżmu. Il-PAC kien immexxi mid-deputat tal-Partit Nazzjonalista Derin Karabot u pparteċipaw ukoll id-deputat Graham Bencini kif ukoll il-Whip Robert Kutajjar. Il-PAC issa ġie aġġornat għal 25 ta' Lulju.